L-isfidi li qed iħabbtu wiċċhom magħhom il-Marsin lejlu nar 24 siegħa kuljum minkejja l-appelli kollha li saru tul dawn l-aħħar xhur u snin mir-residenti mbeżża il-Gvern għadu qed jiddiskuti. Dan kif waqt intervista minn Andrew Azzopardi fuq l-istazzjon tar-Radju 103, il-Ministru Byron Camilleri saħaq li s-sitwazzjoni u l-isfidi f'din il-lokalità għad iridu jiġu diskussi. Ir-realtà hemm sfidi partikolari fil-Marsa li m'hemmx f'lokalitajiet oħrajn u kolkemm aħna rridu naċċettawhom u niddiskutuhom. Huwa kien mistoqsi wkoll dwar il-kritika li rċevew fl-aħħar ġimgħat il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà flimkien mal-Avukat Ġenerali Viktorja Buttigieg u l-Maġistrat Nadine Lija minħabba diversi każi u skandli li saru magħrufa fl-aħħar xhur. Fosthom l-inkjesta interna fih dan il-korp brabta man nuqqas ta' arrest ta' Josif Gallia li mir-rapport ħareġ li kien hemm xi nuqqasijiet min-naħa tal-korp kif ukoll l-appell biex il-Maġistrat Nadine Lija tirrekuża ruħha minn każ illi l-Avukat Difensur fieħu missier ir-raġel tal-istess Lija. Mistoqsi jekk dan kollu x'qed jinkwetaħ, ir-risposta ta' Camilleri kienet biss sempliċiment illi hu ma jħux bis-serjetà lill-Għaqda Repubblika u illi l-fiduċja fil-Pulizija f'Malta skont l-Eurobarometru qiegħda tiżdied. Rigward is-suġġett tar-riforma tal-kannabis u l-kritika li rċevit Marjella Dimek, Byron Camilleri ammetta li kien jixtieq li kieku l-proċess kien ikun aktar maġġel. Matul il-programm ġiet diskussa wkoll is-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni f'Malta fosthom il-mewt tal-Uġin Ahmed Nassif, it-tifla 4 snin li mietet bilaċċ fuq dajsa bejn Sema u Wilma fl-ibħra territorjali Maltin fil-bidu tax-xahar. B'risposta għal dan, il-Ministru Byron Camilleri insista li kieku ma kinux għall-interventi f'waqthom tal-Forzi Armati ta' Malta kien ikun hemm aktar imwiet. U minflok refa' responsabilità ta' mewta u bħala Ministru responsabbli farfara fuq pajjiżi oħra. Imma mietet fis-sar ta' Malta. Telf ta' ħajjet, mietet, eżatt, għaliex. Fis-sar ta' Malta. Mietet fis-sar, ma nafx f'liema perjodu mietet eżatt. Dan fil-waqt li attakka lil numru ta' attivisti li appellaw għal aktar azzjoni min-naħa tal-Gvern. Xi wħud, xi attivisti u xi wħud oħrajn li joħorġu pubblikament u jgħidu aħna konna nafu wara b'din id-dajsa li telqet. Imma allura inti x'għamilt meta kienet fis-Search and Rescue Region ta' pajjiżi oħra. Intant brabta ma' relazzjoni li pajjiżna għandu mal-Libja Andrew Azzopardi kwota lil Papa Franġisku jaqabbel lil kampijiet tal-immigrazzjoni fil-Libja ma' dawk tal-konċentrament tan-Nazi. Bil-Ministru jisħaq li huwa m'għandux pożizzjoni ta' Papa iżda jrid jirraġuna bħala Ministru tal-Intern.